Insellmilkom, jiena jisimni Gianluca Falzon u naħdem bħala riċerkatur fih dan il-Mużew Marittimu Nazzjonali ta' Malta. Illum se nkun qiegħed inkellimkom fuq il-miżieb ta' xwieni tal-Ordni ta' San Ġwan li kien jinsab taħt il-pixkerija l-antika tal-Belt Valletta. Għażil dan l-artefatt speċifikament minħabba il-passatemp prinċipali tiegħi. Jiena fil-ħin liberu tiegħi nagħmel xogħol ma' organizzazzjoni volontarja fil-pajjiż li tagħmel interpretazzjonijiet storiċi ta' diversi perjodi tal-istorja ta' Malta. U wieħed minn dawn il-perjodi huwa l-perjodu tal-Maġistratura ta' Fra Alof Dewinjakur bejn l-1601 u l-1622. U dan l-artefatt speċifikament jirrigwarda aspett partikolari li jiena nħobb nagħmel ħafna interpretazzjoni fuqu li hija l-aspett ta' il-baħrin u l-aspett navali u marittimu ta' l-Ordni ta' San Ġwan u l-Kursara Maltin f'dan il-perjodu. Il-perjodu tal-Maġistratura ta' Alof Dewinjakur huwa perjodu fejn verament il-faċilitajiet navali tal-Ordni ta' San Ġwan il-Belt u fil-bqija tal-port jibdew imorru l-qudiem. Dan l-artefatt għandu wirt storiku speċifikament għax isolvi problema għall-Ordni ta' San Ġwan li hija dik tal-provvista tal-ilma. Din il-provvista tal-ilma naturalment għamlet l-operazzjonijiet ta' provvisti għal-vaxxelli u speċifikament dak iż-żmien anzi għal-galeri tal-Ordni ta' San Ġwan iktar faċli b'tali mod li meta kienu joħorġu għal-karovani u għall-attakki li kienu jagħmlu fuq bastimenti madwar il-Mediterran, il-provvista tal-ilma kienet tkun aċċertata anke qabel ma jkunu ħarġu mill-port ta' Malta. Il-flotta tal-Ordni ta' San Ġwan kif ukoll il-korson ġenerali f'dal perjodu fil-Gżira kien introjtu prinċipali għal-Gżira u għal-daqstant xi ħaġa bħal din kienet ċertament investiment importanti f'perjodu fejn anke bil-bdil fl-arkitettura fil-Belt Valletta fis-seklu ta' wara fis-seklu 18 mhux neċessarjament illum għandna idea daqshekk ċara forsi ta' kif kienet il-belt dak iż-żmien fis-snin bikrin tagħha. Xi ħaġa li nħoss li hija partikolarment interessanti u li konvint li bosta nies ma jafux neċessarjament biha hija skrizzjoni li hemm miktuba fuq il-wiċċ tal-ħalq tal-kanun li hija l-forma partikolari li dan il-miżieb jieħu li bażikament hija iskrizzjoni bil-Latin li tiddeskrivi kważi n-natura tal-oġġett fil-waqt li fl-istess ħin b'mod kważi poetiku tagħti inkoraġġiment il dak li jkun biex ma jibżax minn natura kważi aggressiva tal-miżieb iżda li jeqreb lejha u li jieħu dak li jista' jieħu minnha. Di huwa dak l-ilma ħelu importanti ħafna għall-bastimenti tal-ordni, il-bastimenti tal-kunsara u bastimenti oħrajn li kienu kun hemm fil-port dak iż-żmien. L-iskrizzjoni effettivament qiegħda tgħid dgħajsa żgħira għalfejn qed tibża tersaq l-hawn jiena m'għandix nar iżda fil-post ta' balla għandi ilma. Hija iskrizzjoni sabiħa ħafna. Jiena nħoss li l-perjodu tal-Maġistratura ta' Grammasti Unjakur huwa importanti ħafna l-iżvilupp soċjali tal-Maltin. U l-iktar każ ovvju huwa ċertament il-bini tal-akwedotti għal provvista ta' ilma ħelu fil-portijiet li ċertament għamlitha iktar faċli għall-komunità sabiex tkun tista' timxi l quddiem hemmhekk. Li ma nafux huwa madankollu li jew li mhux neċessarjament niftakru huwa li l-ilma ħelu kien importanti ħafna anke għas-servizzi militari tal-Ordni ta' San Ġwan u għal bosta imprendituri u kursara Maltin. U dan il-kanun għal daqstant inħoss li jirrappreżenta dik il-qabża l quddiem. Tista' tgħid era ġdida. B'xi mod dan l-artefatt iservi jew serva fl-istorja tagħna bħala anteċedent jew saħansitra anke bħala xi tip ta' profeta li wara wassal dak it-tkabbir soċjali u ekonomiku fil-portijiet prinċipali ta' Malta kemm għall-Ordni ta' San Ġwan kif ukoll għall-popolazzjoni Maltija.